Għal-Jum Internazzjonali tal-Kannoli, Dulċira Maltin ingħaqdu biex jagħmlu rekord nazzjonali għall-itwal kannol. Il-kannol li sar minn żewġ dulċira fih 10 metri u 76 ċentimetru. Id-dulċira involuti qalu lil TVM News li l-proċess ma kienx wieħed faċli u li anke minħabba sħana kellhom jaħdmu malajr. Kdibna tnejn min-nies fuqu u għamilna 8 sigħat naħdmu ħis-sibt ġurnata sħiħa. Huma spjegaw li użaw 80 kilo rkotta mħalta u għamlu 200 kilo għaġina moqlija l-qoxra. Issi koordina biex isir il-qoxra, jiena koordinajt biex ħawat l-irkotta, ħsibt l-irkotta tkun mħalta bit-sokkor u l-vanilla u llum imlejna x-xogħol tal-irkotta sakemm għadni kollu sħiħa hawnhekk. Jeffrey Saliba mill-Malta Records qal li qed ikun hemm bosta records li l-liħ tagħhom imur għal anijiet filantropiċi. Il-kannol issa se jinqata' biċċiet u jinbih bil-qlieħ kollu jmur għal Puttino Cares. Hija xi ħaġa li timlina b'kuraġġ kbir lilna għax filwaqt li tara nies kuntenti bir-records li qed jagħmlu, fl-istess ħin qed tara nies li ma jidhrux li għandhom sofferenzi u li qed igawdu minn daw is-suċċessi wkoll. Mistoqsi x'inhu l-futur tar-rekord misjub, is-Sur Saliba qal li hemm uħud li qed jitolbu records differenti relatati mal-kannoli. Tenna li l-Maltin għandhom ħafna talent u li jkun hemm records nazzjonali li jinkisru hija xi ħaġa importanti għall-pajjiż.